Jaseba ya muleya atiti egdan ilju lejk tittajjar bil-sibtija kull filgħodu ma li tqum ix-xemx tiddi ġmiel kawwiċċek int li sebqa li l-ħolqien iselmulek l-art wis-sema kull filgħodu bl-oħla l-sir lejja nidżik ħaj għaliex tal-ħajja s-sid seta fik il-ħnina int fawwara. L-odwa tajba lil kulħadd lilkom hawn preżenti dawk li qegħdin jarawna u jisimgħuna fil-qrib u dawk li huma ħafna l-bogħod, ħafna l-bogħod. L-odwa tajba. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Illum il-Knisja ħut il-Eżies tagħmel tifkira tal-ewwel dera tal-Madonna tal-Lourdes. U l-Qaddis Papa San Ġwan Pawlu II billi hemmhekk ikun hemm u jmorru ħafna morda din il-ġurnata iddedika jum il-morda, jum il-morda. Anke jekk qatt ma tkun smajt b'xejn b'reliġjon tagħna. Min imur hemm Lourdes ikollu jirraġuna mod ieħor dwar il-ħajja tagħna u li hemm minn din il-ħajja. Lourdes wieħed mill-aktar u l-aqwa xhieda ta' ħajja spiritwali li għandna f'din id-dinja. Ejjew nirringrazzjaw lill-Omna Marija għal messaġġi li hija tatna. Sejjer nofd il-Qudiesa għar-Ruħ Orenzio u Pauline Gauci. Inti triq li twassalna għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dgħajfa biex aħna u nagħmlu t-tifkira tal-Verġni bla teba u Alla Marija bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien, is-Sultana ta' Saba semet bil-fama ta' tħabbrik Salamun għal isem il-mulej u ġiet biex iġġarbu b'mistoqsijiet ibsa. U ġiet Ġerusalemm b'qata ġmiela ta' gbarat magħha u biġmla moħbija b'tabija kbira ta' ħwawar u deheb u ħaġar prezzjuż. U ġiet għand Salamun u qaltlu kull ma kellha maħżun f'qalba. U Salamun weġiba għal kull ma staqsitu. Xejn ma kien hemm li baqa' moħbi għas-Sultan li ma kienx jista' jwieġbu. U meta s-Sultana ta' Saba rat l-erf kollu ta' Salamun
u d-dar li kien bena, l-ikel tal-mejda tiegħu, il-kunsill ta' madwaru, is-servizz tal-qaddejja u l-biesom, il-kuppieri tiegħu u s-sagrifiċċji ta' ħruq li kien joffri fit-tempju tal-mulej, baqgħet mistaġba u qalet lis-sultan: tassew minnu dak li smajt farti fuqek u fuq erfek? Ma rridx nemmen dawn il-ħwejjeġ qabel ma ġejt u rajt bajnejja? U ma kinux ħabruli in-nofs, l-erf u l-ġid tiegħek huma aktar mill-li smajt. Ħenjin in-nies tiegħek, ħenjin il-qaddejja tiegħek li qegħdin miegħek u jisimgħu dejjem l-erf tiegħek. Ikun imbierek il-mulej Alla tiegħek li taxxaq bik u qiegħdek fuq it-tron ta' Iżrael, għaliex il-mulej dejjem ħabb lill-Iżrael u għamlek sultan fuqhom biex tagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja. Imbagħad tat lis-sultan 120 talent deheb, kotra kbira ta' ħwawar u ħaġar prezzjuż. Qatt ma ġiet kotra kbira ta' ħwawar daqs dik li ġibet is-sultana ta' Saba lis-sultan Salamun. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu: min fomm il-ġust joħroġ kliem il-erf. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmel hu. U juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar flimkien min fomm il-ġust joħroġ kliem il-erf. Min fomm il-ġust joħroġ kliem il-erf u lsienu jgħid is-sewwa. Il-liġi ta' Alla tiegħu għal qalbu ma jitfixkilx fil-mixi tiegħu flimkien min fomm il-ġust joħroġ kliem il-erf. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu flimkien min fomm il-ġust joħroġ kliem il-erf. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek hi l-verità. Għaddisna permezz tal-verità. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu raġa sejjaħ il-nies lejh u qalilhom: isimgħuni intom ilkoll u ifhmuni, ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbu, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem. Meta ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsew fuq il-parabbola u Ġesu qalilhom: intom ukoll daqshekk bla moħħ, ma tifhmux li xejn ma jista' jtabba lill-bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra? La darba dan mhux fil-qalb imur iżda fl-istonku biex imbagħad jintrema fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu hu safi. U qalilhom: dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem, għax minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu il-ħsibijiet ħżiena, iż-żina, is-serq, il-qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, għejra, malafama,
supervja u bluwa dal-ħażin kollu minn ġewwa joħroġ u dan itabba lill-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Mena, l-ewwel lezzjoni qegħdin fi żmien is-Sultan Salamun 950 sena, 900 sena qabel Kristu. Kien ġabben għat-tempju isiru s-sakrifiċċji, kien bniedem diplomatiku għamel ħbieb ma' ħafna slaten qrib il-pajjiż tiegħu u kemm bniedem għaqli, għarif. Allura is-saltna tiegħu dan Salamun kibret ħafna, staniet. U l-fama tiegħu xterdet kemm kien sultan għaqli, kemm kien sultan ta' min joqgħod fuq il-pariri tiegħu. U allura llum għandna storja. Meta kien hemm sultana minn nofsinhar, naħa tas-sawt, mill-Berxeva, il-bogħod minn Ġerusalemm. Reġina, sultana, Anja, semet kemm huwa għaref dan il-bniedem, kemm huwa sinjur, u ddeċidiet li tmur tkellmu. Diplomazija, niftehmu, nitkellmu. U marret biex tistaqsih domandi tqal, għax hemmhekk hawn il-verb ġarbu kienet għaqlija ta' b'mistoqsijiet iebsa. Din is-sultana ħalli tgħid ħanarox veru, nippruvaħ. Sewwa. Imma ma marritx bid-dejja vojta ta' għax ħadet rigali u ġmiela, gbarat u ġmla u żjud u deb u ħaġar prezzjuż biex tagħtihulu. U Salamun ta' sultan għaqli li kien mdawwal minn Alla weġiba għal mistoqsijiet li din ir-reġina għamlitlu. U din staġibet u bdiet tgħid kemm huma xortihom tajba, kemm jaqblilhom dak li huma qrib tiegħek. Il-erf qed naqra u l-ġid tiegħek huma aktar milli smajt, wisq iktar milli smajt. Ħenjejn in-nies tiegħek, għax għandhom sultan għaqli. Għandhom sultan qabel ma jiddeċiedi jistaqsi u jieħu parir. Dan kien is-sultan Salamun. Issa, din il-ġrajja, hawnhekk issa sabiħ, hawnhekk is-sabiħ tal-iskrittura tal-Bibbja, din il-ġrajja tas-sultana u Salamun u mistoqsijiet u għaref 900 sena wara jagħmel referenza għalija Ġesu. Għalhekk ġibt il-Bibbja miegħi biex naqralkom fejn Ġesu jagħmel referenza għal din l-istorja tas-sultana Saba lil Salamun. Qegħdin fil-Vanġelu ta' San Mattew, għax il-Ġdid Testament, San Mattew, vers 42. Ara x'jgħid Ġesu issa. Ġesu jgħid f'jum il-ħaq, f'jum il-ġudizzju, is-sultana ta' nofsinhar ta' Saba, mis-sawt ta' nofsinhar, għad tqum u teħodha kontra dan il-nisel
u tikkundannah. Għaxej, nisimgħu kemm hu ċar Ġesu, għaxej ġiet mill-bogħod biex tisma' l-erf ta' Salamun. Ġesu. Imma mbagħad ma jaqafx hemm Ġesu ta' jgħid sentenza li rridu nagħmlu eżami kbir ta' kuxjenza fuqha. U araw qed jistaġeb issa. Araw. Hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Għal min qed jgħid. Għalih innifsu. Għalih innifsu. Intom staġibtu u ġejtu mill-bogħod u ġibtu r-rigali. Għamiltu sewwa ta'. Il-Salamun għas kemm bravu. U intom li għandkom li f'nofskom li jien aqwa minn Salamun ma tridux tafu bija. U waraw hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. U din hija l-mistoqsija u l-eżami li rridu nagħmlu. Aħna kemm aħna mitħalla ta' Ġesu. Kemm nafu t-tagħlim ta' Ġesu, il-Vanġelu. Is-silta ta' dalgħodu peress ħanaqreb għall-Vanġelu għal kemm smajna. Is-silta ta' dalgħodu ħut il-Eżies. F'kexkxek ta' qawwija. Meta Ġesu jagħmel id-differenza għax il-lowt hekk għadhom ċertu ikel jistgħu jiekluh u ċertu ikel ma jistgħux jiekluh. Ma għadhom fl-Antik Testament ma jistgħux jiekluh. Ma Ġesu qallhom mhux dak li minn barra jidħol fil-bniedem dak ma jtebbax il-bniedem. Allura qal hawnhekk ifisser li Ġesu qed jgħid kollox tistgħu tieklu. Mela xi tabba l-bniedem? Dak li joħroġ minn qalbu. Il-qalb. U jgħid Ġesu, jgħid Ġesu x'joħroġ, x'jista' joħroġ mill-qalb li tkun imbeda minnu. Bomba waħda wara l-oħra. Ħsibijiet ħżiena, żina, serq, taħt kull forma ta' serq, toqgħodx tilab, taħt kull forma hemm prinċipju fil-morali. Fuq is-serq jgħid hekk ara. Ma jinħafirx il-misruq jekk ma jintraċ il-meħud. Trott. Ser, qtil bis-sikkina, uqtil bil-sien. Adulterju, reba, ħażen, libertinaċ. Dik il-kelma libertinaċ kien hemm kelma aktar qawwija, faħx. Ejra, malafama. Dan għal Ġesu, dal-ħażen kollu joħroġ minn ġewwa. U dan itabba lill-bniedem. Kemm għandna x'ngħidulu grazzi s-Sinjur Alla għax jiftħilna għajnejna biex noqogħdu attenti. Hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. Grazzi Ġesu li bit-tagħlim tiegħek il-Vanġelu tiegħek turina t-triq li għandha tmexxina lejn is-sema pajjiżna. Inqumu bil-wifqa. Ħuti Eżies, Alla ried jagħmel mill-Lurd sinjal evanġeliku għad-dinja kollha u post fejn tinħass il-preżenza ta' Ommok Marija. Bl-interċessjoni tagħha ngħidu tidħol għalina quddiemek Ommok Mulej. Għall-Knisja sabiex fuq l-eżempju tal-Verġini Marija
tkun għajn ta' faraġ għal kull min jersaq lejja nitolbu tidħol għalina quddiemek ommok għal dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, tobba, nurses, sabiex il-messaġġ tal-Lurd jagħmilhom il-qawwa f'Marija nitolbu. Għalina sabiex id-devozzjoni tagħna lejn il-Verġini Marija tqanqalna biex dejjem nikkonvertu lejk nitolbu. Llum l-erba' nagħmlu talba l-San Giuseppe, nitolbu għall-familji tagħna, għall-ħaddiema u għall-moribondi biex għattalbu l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu tidħol għalina u Alla li tniżżel is-setana u tgħodla ċkejknin. Iqaf mal-poplu tiegħek għat-talb ta' Marija bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw bil-qima it-tifkira ta' ibnek. Għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sakrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u siraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġini li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu. Beħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġeli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana ifaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Imbirek minn ġej fisem minn Osanna. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll
għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Orenzio u Polin Gawċi. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzam Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin